Komplet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-ġimgħa filgħodu komplew jiġdu aktar persuni fosthom ulied Daphne Caruana Galizia. Fl-aħħar seduta aktar kmieni dan ix-xahar kienu xedu ommu missier Daphne kif ukoll ħuta u neputijiet. L-ewwel ma beda jixed il-ġimgħa filgħodu kien wieħed mit-tfal ta' Caruana Galizia, Paul. U jgħid li hemm evidenza li qed turi li l-uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat qed iservi biex ma toħroġ il-verità kollha marbuta mal-assassinju ta' ommu. Paul Caruana Galizia jitkellem ukoll dwar il-korp tal-Pulizija u kif l-eks kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar ma investigax ir-rapporti tal-FIU. Jgħid li l-Pulizija naqset meta ma saritx investigazzjoni dwar il-kumpaniji sigriti fil-Panama. Iben Daphne Caruana Galizia jkompli jgħid fil-qorti li l-Pulizija kellha tipproteġi lill-ommu u x-xogħol investigattiv li kienet taħdem fuqu. Fl-inkjesta pubblika, il-ġimgħa filgħodu xed anke Andrew Caruana Galizia, tifel ieħor ta' Daphne. Jgħid li dawk in-nies li kienu ppjanaw li joqtlu lill-ommu ridu jużawha bħala eżempju għaliex hi kienet kontinwament fil-mira tal-gvern. Hawn u semma kif jumejn wara l-assassinju ta' ommu sar jaf li l-ispettur Daniel Zammit li Daphne kienet tikteb artikli dwaru kien ilu jsegwi l-passi tagħha flimkien ma' persuni oħra. Andrew Caruana Galizia qal anke li l-familja tiegħu qed tiġi akkużata li b'xi mod jew ieħor trid tpattija lill-Partit Laburista, iżda dan mhux il-każ. Irridu biss ġustizzja għal-ommhom għal it-tifel ta' Daphne Caruana Galizia. Titla tixed ukoll oħt Daphne, Corinne Vella, jgħid li dak li kienet żvelat oħta ħarbat lil pajjiż, iżda dan mhux tort tagħha imma tort ta' min għamel il-korruzzjoni. Hawn ifakret kif l-istorja tal-kumpanija sigrita E-Grant waslet biex għala il-Bank Pilatus. Corinne tajt ukoll li l-intenzjoni ta' oħta Daphne ma kienx tinvestiga l-kriminalità organizzata. L-interess tagħha kien il-politika f'Malta. Però sakemm kienet qed tagħmel dan, skopriet li kienet qed tikxef korruzzjoni li turi konnessjoni bejn politiċi Maltin fil-poter u kriminalità organizzata fuq livell internazzjonali. L-avukat Teresa Comodini Kakija li qed tidher għall-familja Caruana Galizia titlob biex fis-seduta li jmiss jitla jixed l-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo. It-talba tal-avukat Comodini Kakija tiġi milquha u se jitilgħu jiġdu wkoll l-eks kummissarju Peter Paul Zammit u l-kummissarju attwali Lawrence Kutajjar. L-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia iskedata biex tkompli fis-7 u fid-9 ta' Jannar fis-2 ta' wara nofsinhar.